The local traveller would like to thank Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta. Minkejja li l-belt li ser inżur illum hija waħda mill-aktar postijiet popolati li għandna f'Malta, mhijiex biss bini. Nista' nasal għaliha billi naqbad dan il-wied illi jibda mill-inħawi taż-Żebbuġ u s-Siġġiewi u nibqa' nieżla għall-Belt Pinto. Ħal-Qormi huwa t-tielet l-akbar lokalità f'Malta u li kiber minn villaġġ għal belt kif iddikjarah il-Gran Mastro Pinto fl-1743. Ċittà Qormi. Il-qriema kienu minn dejjem l-aktar magħrufa għal ħobs tajjeb li jagħmlu u bir-raġun għaliex anke qabel il-kavallieri kienu jissupplixxu il-ħobs għall maġġoranza tal-gżira. Xi ħaġa oħra li tispikka fil-qriema hija d-devozzjoni reliġjuża illi dejjem kellhom u li llum għadha tinħass fil-festi, fiċ-ċelebrazzjonijiet reliġjużi u fil-vari u l-purċissjonijiet li huma fost l-aqwa f'Malta. Il-Knisja Kolleġġjata Arċimatriċi u Arċipretali ta' San George Martri f'Ħal-Qormi hija waħda mit-12 parroċċa li kienu mibnija minn tal-ewwel f'Malta. Naħseb ħajaqbdu naqra miegħi il-Bastjaniżi għax jiena minn Ħal-Qormi twilidta u għex sakemm kelli 10 snin u li ħanibda minn fejn il-Knisja ta' San George ħanaqlaħħa, imma ma stajtx ma nibdix minn din il-parroċċa illi ilha mibnija mis-seklu 15. Iltqajt mas-Sagristan Adrian Vella li beda jurini l-opri tal-arti u jgħidli ftit fuq l-istorja ta' uħud mir-relitti li jinsabu hawn. Opri ta' arti f'din il-Knisja hawn kemm trid. Jiġifieri jekk wieħed ikun interessat l-aħjar illi jagħmel naqra preparazzjoni qabel jew inkella jekk wista wieħed minn dawn il-kotba u mbagħad jibda jdur il-kwadri li hawn ix-xogħlijiet, imma biss ngħidilkom illi din il-parroċċa inbniet 3 darbiet. Bl-aħħar darba fl-1585 u damet madwar 100 sena, ġifieri l-kopla li saret fuq diżin ta' Lorenzo Gafà tlestiet fl-1684. Ara dan il-panew ċentrali. Dan huwa l-oriġinali u ilu għaw ta' żmien il-Medjuevu prattikament. Huwa id-depożizzjoni li qegħdin taraw dik li ġbija u jgħidulu bħala d'arte medjevali. Issa u sa nersaq viċin wieħed mill-aħħar xogħlijiet ta' Mattia Preti, il-qattuħ ta' ras San George.
Dan ovvjament tas-seklu 17 u l-istess min iħobb ix-xogħlijiet tal-arti hija xi ħaġa li bil-fors trid tiġi tammira u jekk jista' jkun ikollok l-opportunità tara mill-viċin. Sekli sħaħ ta' xogħlijiet tal-arti jeżistu f'din il-Knisja parrokjali ta' San George. Hawnhekk hawn il-kwadru tal-Misteri tal-Madonna fil-fatt dan huwa l-aħħar xogħol li ġie restawrat minn kumpanija privata, jiġifieri sabiħ li wieħed jara anke x-xogħlijiet tal-arti rifless fis-sekli illi għaddew. Issa dħalt ftit fis-sagristija u s-sagristan kienet jispjegali għax hawn din li jiena ġejt infittxa il-pittura ma mhijiex pittura hija aktar ikona ta' Gaspare Formica tal-1630. Għaliex hija aktar ikona? Għaliex kif qed taraw wara dak kien ikun l-istil fejn inti San George pereżempju u joqtol id-dragun m'għandux reazzjoni fuq wiċċu. Fil-fatt din hija l-pittura ta' San George jissielet ma' dragun. Il-Knisja ta' San Bastian warajja inġibuha tidher naqra wkoll sintendi u hawnhekk ġejna fejn il-loġġa ta' Pinto, din il-loġġa li min jaf kemm kont niġri ħdejha meta kont tifla u laqqas kont naf li hija daqshekk importanti u storika. Hija loġġa li skont l-iskrizzjoni li hemm fuq imbniet fl-1772 u kienet imbniet biex tikkommemora il-31 sena li kien ilu Gran Mastru il-Gran Mastro Pinto li għalih hija msemmija ħal-qormi. If you're enjoying my local travels around Malta and Gozo, then make sure you like, share with all your friends and subscribe for more. Ħajja waħda għal-pinni